Għal Peter Paul Delia ħajtu kienet il-kaċċa u kienet f'din l-alqa fuq in-naħa ta' Whitline fejn il-tnejn filgħaxija Peter Paul tilef ħajtu kawża ta' sajjetta. Warajja il-kamra fejn kienet jistken Peter Paul fejn sfortunatament huwa intlaqat mis-sajjetta u spiċċa mejjed kawża ta' din l-istess sajjetta. It-tlieta wara nofsinhar żorna il-post ta' traċedja fl-akwati magħrufa bħala Tażlieqa flimkien ma' tlieta minn ħut Peter Paul. Hemmhekk jgħidulna kif malli bdew ifaqqgħu is-sajjetti Peter Paul Delia ta' 39 sena minn Whitline u sieħbu ta' 25 sena minn Ħażabbar wafqu mill-kaċċa u daħlu fid-dura u mhux taħt siġra. Huma appoġġew is-snieter fuq is-sodda u għadu jistkennu mill-qilla tal-maltempata. Għalhekk ma jistgħux jifhmu kif is-sajjetta laqtet lil Peter Paul meta lanqas sinjal ta' ħruq ma hemm fuq il-post. Tkellimna ma' Tarċisio Delia, ħu Peter Paul, li kien hu illi ħadu lejn l-isptar dwar x'ġara t-tnejn filgħaxija għal ħabta tal-25. Waqt ix-xita hekk ġenb li t-tifel taħija kbir, Malcolm. Għalli isma' inti fejqet. Għetlu il-garax, għetlu konti la faj Peter, għalli ġivi għadek minn tiġdeħ, għetlu lejn, lejn il-garax għadni, għalli għax tafla d-żajjetta, għetlu ġinu, għalli d-żajjetta, għetlu għedġa, għalli ma nafx, għalli għadni nizel. Kif għalli għin, ħarġ tiġbira minn ġo garax, ħallet garax niftu sa nitlaq l fuq. Jiddeskrivi x-xena illi ra qudiemu. Tlajt kanata fuq. Nsibu miġura fil-bib tal-kamra. Saħħ ma xifer il-bibek u minn dut għal-ġowa. Mbagħad tieħu wuċċu għakin, kellimni, u naħjat miegħu xejn. Mingħajr ma ħassibha darbtejn refa' lil ħuh minn mal-art, poġġieħ fil-pickup u ħadu lejn sptar privat f'Ħażabbar. Tfajna fil-van morna St. James, kważna St. James, għalina ħanna qabla ħajja. Mill-awtopsija jirriżulta li Peter Paul kellu ġrieħi fuq naħa tax-xelluk ta' ġenbu, fil-waqt illi sieħbu sofra ġrieħi f'idu. Il-funeral ta' Peter Paul se jsir l-4 fit-3 ta' wara nofsinhar fil-parroċċa ta' Whitline.